Mill-2776 student li ser jiggradwaw din is-sena, 1608 huma nisa, filwaqt li 1168 huma rġiel. Fosthom hemm 110 studenti li ser jiggradwaw din is-sena li huma barranin. Il-qoddiesa li saret l-4 filgħaxija servit tarat il-ħajra għal dawk li ser jiggradwaw mill-fakultajiet tal-arti, tal-edukazzjoni, tal-inġinerija, tal-liġi, tax-xjenza, tat-teoloġija, tat-teknoloġija tal-informatika u l-komunikazzjoni u l-fakultà tal-midja u x-xjenzi tal-għarfien. Quddiesa oħra se ssir il-ħamis għal dawk li ser jiggradwaw mill-fakultajiet tal-ambjent mibni, tal-kirurġija dentali, tal-ekonomija, il-management u l-accountancy, tal-mediċina u l-kirurġija tax-xjenzi tas-saħħa u l-istituti u ċ-ċentri l-oħra kollha. Il-programm tal-gradwazzjonijiet issa jibda l-ġimgħa biex l-istudenti jiġu rikonoxxuti uffiċjalment għal-ħidma li jkunu wettqu. F'dan iż-żmien mat-toroq Maltin nibdew naraw studenti jiċċelebraw u jdoqqu l-ħornijiet. Xi ħaġa li mhux biss ikunu qed jistennew iżda wkoll hija meritata meta tqis is-snin sħaħ ta' studju u sagrifiċċji li jkunu għamlu biex jieħdu dak li jridu. Fi Sewwa News nawguraw lil kulħadd.